Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fil-11 xahar li għaddew, id-differenza bejn id-dħul rikorrenti u n-nefqa totali tal-Gvern kienet ta' 307 miljun euro. Dan ifisser tnaqqis mit-342 miljun li kienu rreġistrati fl-2012. Fost dawk li kontribwixxew għaż-żieda fid-dħul tal-Gvern hemm it-taxxa mid-dħul, grants, ħlas tal-VAT u tas-Sigurtà Soċjali u ħlas ta' dwana u sisa. In-nefqa totali tal-Gvern kienet 2872 miljun u 100,000 euro, żieda ta' 6% mqabbla mal-2012. Dan kien dovut l-aktar għaż-żieda fin-nefqa rikorrenti u kapitali tal-Gvern. In-nefqa rikorrenti żdiedet 127 miljun u 500,000 euro, l-aktar minħabba żieda fi programmi u inizjattivi. In-nefqa tal-Gvern fuq proġetti kapitali ammonta l 339 miljun euro, żieda ta' 34 miljun fuq l-2012. L-interessi fuq id-dejn tal-Gvern żdiedu b'2 miljun euro u nofs u laħqu l-207 miljun euro. Fl-aħħar ta' Novembru id-dejn tal-Gvern laħaq il-5,064 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 308 miljun euro fuq l-2012.